Raġel ta' 35 sena mill-Kosta tal-Lavorju baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' abbuż sesswali fuq tifla ta' 9 snin. Il-prosekuzzjoni spjegat li r-rejat seħħ fl-appartament tal-familja tat-tifla f'San Pawl il-Baħar fejn ir-raġel kien jgħixu jaqsam l-ispejjeż magħhom waqt li omm il-vittma kienet tkun ix-xogħol. Kienet it-tifla li tkellmet ma' omma u din infurmat il-pulizija li wara li bdew jinvestigawh arrestawh. Żagħżugħ ta' 20 sena ngħata l-ħelsien mill-arrest wara li l-arrest tiegħu ma kienx validu. Iż-żagħżugħ ġie akkużat li kien kompliċi ma' persuna oħra f'numru ta' serq ta' flus kontanti barma li taqtaw bil-ponta. Quddiem il-qorti l-avukati tal-akkużat ikkontestaw il-validità tal-arrest għalli spjegaw li l-imputat ma kienx jaf fuq xi huwa arrestat. Christopher Kalleja wieħed 18-il xahar sospiżi għal 2 snin wara li nstab ħati li saraq ftit aktar minn 20,000 euro għad-dannu ta' anzjan li joqgħod villa ġewwa San Pawl il-Baħar. Iż-żagħżugħ ta' 29 sena li jaħdem bħala technician tal-computers ammetta li saraq mid-dar tal-anzjan fil-25 ta' Ottubru u fit-8 ta' Novembru li għadda. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-maġistrat kif l-akkużat inqabad mill-kameras tas-sigurtà. Il-prosekuzzjoni qalu li l-anzjan beda jissuspetta fl-akkużat wara li sab 12,000 euro nieqsa minn sejf u 8,000 euro nieqsa minn envelop.